F'Malta hawn madwar 5,200 persuna li jibgħatu bid-dimensja. Dan in-numru jista' jikber sa 14,000 fi żmien 25 sena. Din l-istatistika dwar id-dimensja f'pajjiżna ingħatat minn Dr. Charles Sherry jekk kif inħatar mill-Gvern bħala l-focal point nazzjonali fuq id-dimensja f'Malta. Il-problema hija konsiderevoli meta tqis inti li għandek il-fuq minn 5,000 ruħ hawn Malta li għamlu 1% tal-popolazzjoni Maltija li għandha id-dimensja. Però meta titkellem fuq id-dimensja u tħares li id-dimensja ma tridx biss iġib quddiem għajnejk dawk il-persuni li għandhom il-kondizzjoni tad-dimensja. Għax inti titqis li għal kull persuna li għandha d-dimensja hemm klieta oħra nies li bejn wieħed u ieħor qegħdin imissu mal-problema direttament qed tinfluwenzhom lilhom personali. Allora inti mhux qed titkellem fil-verità f'5,000, in-numru ta' 5,000 huwa numru fals, inti qed titkellem fuq 20,000 globalment. Il-ħatra ta' Dr. Xkembri saret bilan li sal-aħħar tas-sena tkun infassla u riveduta mill-ġdid l-Istrateġija Nazzjonali kontra d-Dimensja li tħallit fuq l-ixkaffa għal dawn l-aħħar 10 snin. Konferenza tal-aħbarijiet Frankomerċija għali li din l-inizjattiva tinkonferma l-ħidma tal-Gvern biex titwettaq weda oħra fil-programm elettorali fejn kien sostnut li l-ġlieda kontra d-dimensja ser tkun waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern ġdid. Is-segretarju parlamentari spjega kif dan huwa settur importanti ħafna u jekk ma jingħatax l-importanza meħtieġa, il-problema tkompli tikber mhux biss għall-persuni li jbagħtu mid-dimensja iżda wkoll għall-qraba. Dr. Sherry sostna li wieħed mill-aktar pilastri ta' kull strateġija kontra d-dimensja huma s-servizzi fil-komunità u l-mira tal-istrateġija se jkun li jinsabu dawk il-metodi ta' kif dawk mill-quta jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fis-soċjetà. Ir-rwol tiegħi huwa rwol li nesplora kif nista' intejjeb is-servizzi li hawn u anki niddiżenjaw servizzi ġodda għal dawn il-persuni li għandhom id-dimensja u għal dawn li qed joħdu ħsiebhom. Waħda mill-proposti hija li naqbdu l-istrateġija li għandna li qiegħda fid-draft bħalissa ninvestawha, nerġgħu narawha ftit, insibu fejn nistgħu intejbu u ovvjament inkomplu naraw kif nistgħu ngħinu lil dawn in-nies u ovvjament lil dawk li qed joħdu ħsieb. Waspjega kif kull impenn nazzjonali ma jkunx komplut jekk ma nikkunsidrawx lil dawk in-nies li sant jaħdmu sabiex jgħinu l-raba tagħhom. Barra minn hekk spjega wkoll l-importanza fil-każ tad-dimensja li wieħed jieħu azzjoni kmieni hekk kif wieħed jibda jinnota s-sintomi tad-dimensja. Kundizzjoni bħal din tirrikjedi bosta xogħol u ħafna għajnuna sabiex tiġi ffaċjata din is-sitwazzjoni bl-aħjar mod possibbli. Dan aktar u aktar hekk kif kull ma jmur ser jonqsu l-ammont ta' wlieti li ser ikunu jistgħu jieħdu ħsieb lil dawn in-nies fi djarhom.